B'investiment massiġġ ta' 18 miljun euro, il-Prim Ministru Robert Abela inaugura żewġ skel ġodda fil-kampus edukattiv tar-Rabat Għawdex, l-Iskola Primarja Ser Arturo Merċieqa u l-Iskola Medja Aġus de Solanis. Il-proġett tal-Iskola Primarja inkludi 16 klassi mill-ewwel sa' 6 sena u 10 oħrajn il-kindergarten, klassijiet u laboratorji ta' xjenza, l-IT u l-arti, flimkien ma' żoni għall-isport u rekreazzjoni ta' tfal. L-Iskola Primarja u l-kindergarten flimkien kapaċi jieħdu madwar 650 tifel u tifla. Bħala parti minn dan il-proġett sar ukoll it-tkabbir u l-modernizzar tal-Iskola Medja li hemm fl-istess żona u li tikkonsisti fi 30 klassi li ġew rinnovati, laboratorji ta' xjenza, żewġ swali ġodda għall-użu differenti, ġim u klassijiet ġodda għall-arti, il-mużika u drama. F'din iż-żjara fejn kien akkumpanjat mill-Ministru Edukazzjoni Clifton Grima u dak Għawdex Clint Camilleri, il-Prim Ministru żar diversi klassijiet tal-primarja u ltaqa' ma' tfal waqt attivitajiet edukattivi. F'indirizz li jagħmel Dr. Abela saħaq li dak li ġie inawgurat mhux biss żewġ skejjel iżda hu investiment fil-ħolm u l-aspirazzjonijiet ta' mijiet ta' tfal Awċin. Il-kapijiet tal-iskola laqgħu dan l-investiment tal-Gvern. L-ambjent vera jgħin. Ninsabu kontenti ħafna, kuluri, arja, spazju, ferħ, tbissima sabiħa, dawn huma l-ingredjenti kollha li jagħmlu l-iskola tagħna skola ferħana fejn it-tfal għal darb'oħra u f'dan l-ambjent iktar minn qatt qabel huma protagonisti, mhumiex spettaturi. Dak li konna nagħmlu qabel għadna nagħmluh, nibqgħu nagħmluh, però biktar żelu, biktar entużjażmu. L-iskola llum il-ġurnata hija attrezzata b'affarijiet moderni, teknoloġiċi, għandna iżjed laboratorji, għandna halls kbar, għandna fejn it-tfal jistgħu jimirħu u jkunu jistgħu jesperjenzaw il-kurrikulu b'mod iżjed interattiv. Il-Ministri Grima u Camilleri sostnu li dan l-investiment u xhieda tal-Gvern favur edukazzjoni inklusiva u ta' kwalità. Dan il-proġett jagħmel parti mill-kampus edukattiv fir-Rabat Għawdex, uniku f'pajjiżna, peress li joffri edukazzjoni minn childcare sa' sixth form f'ambjent wieħed integrat.